Infrastructure Malta rċeviet 36 applikazzjoni bi proposti fl-iskema Vjal Kulħadd b'idejat għal toroq u pjazzezz li jagħtu preferenza lil mixi u ir-roti mill-karozzi. 32 minn dawn l-applikazzjonijiet tresqu minn kunsilli lokali u 4 minn għaqdiet mhux governattivi. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet ħabbar li fost l-ewwel proġetti li se jtwettqu b'din l-iskema hemm l-introduzzjoni ta' rotta ta' madwar kilometru għal mixi u ċikliżmu bejn Ħalluqa u l-Gudja. Il-Ministru Bonnet qal li bekk żewġ komunitajiet se jingħaqdu passaġġ sigur għal mobilità attiva. Ir-rotta se tinkludi linja dedikata apposta ċiklisti u modijiet għall-użu pedonali li jibdew minn triq il-Gudja u jkomplu f'dawret il-Gudja u triq bir miftuħ sa ġnien Raymond Caruana. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steven Lull qal li il-proġett juri l-impenn tal-Aġenzija biex tħeġġeġ il-mobilità attiva, l-użu ta' trasport alternattiv, it-tisjieħ fl-aċċessibilità u konnessjoni adegwata bejn l-ispazji pubbliċi. Hawnhekk ġewwa il-Gudja u Ħalluqa qed ikollna proġett interessanti ħafna ta' Vjal Kulħadd li ħajati priorità lil min irid jimxi bejn dawn iż-żewġ lokaltajiet importanti jew inkella juża ir-rota tiegħu mingħajr ma naffettwaw l-aċċess għal karozzi wkoll. Huwa kunċett importanti ħafna, kunċett modern, kunċett li jagħti aktar spazju u priorità lin-nies. L-inizjattiva Vjal Kulħadd nediet f'nofs Settembru li għadda u għalija Infrastructure Malta allokat 10 miljun euro biex jitwettqu l-proposti magħżula. Iż-żmien biex jitresqu l-proposti għala u Infrastructure Malta qed tevalwa u tiddeċiedi l-proposti li se jitwettqu bis-saħħa ta' din l-iskema.